nirrispetta u nifhem ix-xogħol tiegħek imma bil-kariga li għandi ma nistax nitkellem. Dan kien il-komment li għadda lil One News bit-bissima il-Maġistrat Ian Farrugia meta kien mistoqsi fi tmiem l-erba' sija drama l-ġimgħa filgħaxija f'ħall-qormi dwar x'qal lil Noel Calleja biex dan ċieda u niżel minn fuq l-arblu. Iżda skont ħoh il-Maġistrat qallu li jekk jinżel se jittieħed l-isptar u jgħinuh għall-problemi li għandu. Qal il-Maġistrat wiegħdu li mhuwiex se jaqflu u għalhekk Noel afdaħ għal skontu fi żmien li kien avukat huwa kien jafu. One News huwa informat li wara li Calleja ttieħed l-isptar Mater Dei aktar tard matul il-lejl huwa ttieħed il-Forensic Unit tal-isptar Monte Carmeli fejn qed jingħata l-kura sakemm ikun tajjeb biżejjed biex jitressa l-qorti. Noel Calleja ta' 33 sena minn Santa Venera għamel mill-erba u nofs sa 8 u nofs tal-ġimgħa filgħaxija bil-qiegħda fuq Popress ta' arblu ta' bandiera fuq bejt ta' blok ta' appartamenti fi triq id-Deffin f'Tafarsina f'ħall-qormi. Huwa spiċċa hemm fuq wara li żgiċċa mill-kustodja tal-pulizija waqt li kienu qegħdin isiru tfittxijiet għas-sikkina li allegatament uża fl-attentat taqtil il-ħammis filgħaxija fuq Jacqueline Di Pasquale, infermiera mal-MMDNA ta' 44 sena miswiqi. Il-pulizija għadet taqgħet il-biċċiet biex ikun stabilit il-mottiv li wassal biex Calleja allegatament ta' 12 il-daqqa ta' sikkina lil Di Pasquale. Mill-investigazzjoniet illi saru jirriżulta li Calleja u Di Pasquale allegatament kienu jgħixu flimkien il-ħamrun fejn il-pulizija qegħdin jinvestigaw rapporti ta' argumenti bejn il-koppja. One News huwa informat li l-koppja saru jafu lil xurxin fil-ħabs fejn Calleja kien priġunier u Di Pasquale kienet taħdem bħala infermiera hemmhekk. Min rapporti pubblikati fit 3 ta' Deċembru ta' 3 snin ilu, Di Pasquale kienet akkużata fil-qorti illi bħala infermiera fil-ħabs nirrispetta u nifhem ix-xogħol tiegħek imma bil-kariga li għandi ma nistax nitkellem. Dak kien il-kumment li għadda lil One News bil-ħendejta il-Maġistrat Ian Farrugia meta kien ħati tal-akkużi l-erba' sija drama l-ġimgħa filgħaxija f'ħall-qormi libertà proviżorja lil Noel Calleja illi sakemm ċieda tal-każ mal-ġenituri tagħha skont ħoh il-Maġistrat qallu li jekk jinżel.